se jirritorna fil-Belt Valletta l-Malta Fashion Week b'differenza minn dik tas-sena li għaddiet għax din id-darba se tkun qed issir mingħajr ir-restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija. Dan l-avveniment maħbub f'pajjiżna u anke barra minn xtutna huwa ċelebrazzjoni tal-moda u jagħti l-opportunità sabiex disinjaturi lokali stabbiliti u anke ġodda juru t-talent tagħhom. Il-fundatur tal-Malta Fashion Week Adrian Mitzis qal li minkejja l-fatt li d-disinjaturi jkunu fiċ-ċentru tal-attenzjoni ta' dan l-avveniment, hemm ħafna aktar talenti marbuta mal-avveniment. Apparti minn hekk huwa ħabbar li l-Malta Fashion Show tas-sena l-oħra minkejja restrizzjonijiet li kellu, iġġenera mal-1.5 fi 3 ijiem biss. U bl-istess mod din is-sena se jkompli jdawwar ir-rota ekonomika. Però l-Fashion Week mhux toffri biss l-attenzjoni lil daw id-disinjaturi, il-Fashion Week tiġġenera l-ekonomija. Jekk naraw pereżempju mill-launch party li għamilna, n-nies qed imorru jixtru l-bies, iż-żarbun, qabdu il-hairdressers, il-makeup artist. Huwa settur importanti ħafna l-Malta, ġifieri s-settur tal-moda mhux ġast id-disinjaturi biss. Intant il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li dan l-avveniment jippreżenta opportunità sabiex tintwera l-kreattività Maltija u sqar li huwa kuntent bir-relazzjoni bejn l-Aġenzija u l-Malta Fashion Week. Din hija okkażjoni oħra fejn il-programm kulturali tagħna huwa divers ħafna u kuntent ħafna li l-kollaborazzjoni tagħna issa mal-Malta Fashion Week bħala aġenzija daħlet fis-7 sena tagħha. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolos qal li dan l-avveniment juri kif pajjiżna għandu l-kapaċità sabiex jikkrea u jsaħħaħ niċeċ ekonomiċi li waslu għal turizmu sostenibbli. Huma diversi niċċeċ li qegħdin naħdmu fuqhom fosthom għandna n-niċċa tal-Festival Tourism u hawnhekk għandna kemm nidejna il-Malta Fashion Week fejn għandna n-niċċa tal-moda li kapaċi jkun mutur ekonomiku ieħor li jattira turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna u fl-istess waqt inkomplu nollu isem pajjiżna l fuq li lim mixtutna fid-dinja internazzjonali. Intant il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici spjega kif il-kultura u l-ekonomija jimxu jitfit bħalma jixed dan l-avveniment. Għana nemmnu li hemm talent enormi f'pajjiżna u dawn il-kollaborazzjonijiet bejn is-settur privat u l-gvern jgħinu biex dan it-talent Malti li għandna f'pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. Dan l-avveniment se jsir f'dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Belt Valletta mill-20 sa 22 ta' Lulju.